U Kieku Kelli Mmur Nogħdos għada fejn l-aħħar l-immur. Iċ-xewqa. Iċ-xewqa? Iċ-xewqa palissa number one place. Għemmek għanna ġi vapuri, ġi Shreks. U jatħabih. U kemmu l-barra xovjant għandek il-periklu tal-Gozo Channel nassum No, m'għandux xasam da. 40 meters. Il-barra? To the north? Le tramontana, mux il-maestra l-emmek iġi, so tramontana iġi. Għallimni ġaġa l-lum, Raniero. Di, per esempio, di temmek, di, per esempio, ili najt study di. Da, ili najt 20 years, per esempio, da. Ili najt 20 sena fuqadi. Li mannix għaw Malta, park, underwater marine park. No fishing zone. Darba mort il-Cayman Islands jien, da, u kif tħal ġol bajja, billboards kbar li inti tħalt ġo zona, marine park li ma tistax tmissek, ma tistax taqbatek, ma tistax tmisdaw, tifhem ħafna ma tistax da. U mbagħad fl-aħħar tal-kelma jgħidlek jekk jaqbdek hemmhekk, daw joħodlok l-equipment kollu. Taħel xi 5 snin ħabs. Miri di serjeta. Mbagħad hawn Malta għandna ċirkewwa biex qed ngħid illi ngħidu ċirkewwa u dwejr għawdex. Jagħmlu no fishing zone. Naħseb biss kull maridu. U l-ħut hemm jgħid naf li hemm jgħid u jersa iżjed ma marreks. Għat nġibu turisti jaraw iżjed il-ħut. Ma kemm ħaddum tara. X'effett kellhom daw dil-kwalità ta' parametri li qed issemmi fil-fejn mort? Yes, enormi. Kollhom Enormi, tinżel per eżempju, u jgħidlek ċerna per eżempju, u din ħadd tiġi mill-bidu sal-aħħar ħadd tagħmel dajf miegħek. Kif? ċerna, dej, tom miegħek il-ħin kollu. Anzi, tant tibda tant titfittak li tgħid li tlaq lem. Xiex ta' meħbib miegħek di? Iva, yes, ċerna taf ħed ngħidlek ta' xi 20 kilo ta' grouper. Ta' xi 20 kilo ta' 20 grouper da. Għakemm isabiħat għandi video, missa daw nagħmelha. Għattusu kif nagħmelha sizja. Ġifieri di hekk residenti. Yes, residenti hemmhekk. Residenti hemmhekk u jgħidulek isma' laħad inżel ħajkun hemm. Kellu ċertu post jgħidlek hemmhekk ħatara inti il-Manta Race. 100% taħat għalma, għaxem, jikpaw mek. Ma mxi dak li mur jistat. Jikkaċċom, that's it. Da, fascinani. Kif din iċ-ċerna tażel li jisma' jaħa meħbib, ma da kollu nizlina. ċernen? They're like the dogs of the sea. ċernen u turtles. U koll, ċertu postijiet tinżel mort il-Maldives. Il-Maldives tinżel dajf, per esempio, inti u t-tertil tom miegħek il-ħin kollu. Tom miegħek il-ħin kollu. Tajf, tiħu għos vera tara fekruna, inti hemm tom, hemm sabiħa. Mhux hekk, u tinħoloq dil-opportunità l-amicizja bejn il-bniedem u speċi oħrajn. Vera tal-ġen.